Quddiem l-inċertezzi ta' Gvern Laburista dwar il-pensjonijiet futuri, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħti mudell ekonomiku li jgarantixxi l-pensjonijiet ta' kull ġenerazzjoni. F'intervista ma' Julian Borge fuq Net Television li saret il-ħadd filgħodu, Bernard Grech qal dan meta kemm il-Ministru Michael Falzon u anke l-Prim Ministru Robert Abela ikkonfermaw li l-Gvern Laburista m'għandux pjan fit-tul għall-poplu Malti Wawċi. Ma ninkwetawx għax nemnu li dak li nkun qegħdin ngħidu, dak li nkun qegħdin niddiskutu, il-konsultazzjoni fil-pjan ekonomiku tagħna se nkunu iva qegħdin nagħtu futur lilek u futur lill-leżis tiegħek. Ġie indirizzat ukoll il-fatt li wara iktar minn 10 snin il-Gvern Laburista għadu mhu qed iħaddan l-ebda pjan ekonomiku sostenibbli għal pajjiżna iżda minflok qed jagħżel biss li jġib iktar barranin. Partit Nazzjonalista fil-Gvern jassigura li dan ma jseħħx iktar anzi wieħed jgħix b'moħħu mistrieħ. Pjanajna u ħriġna l-pjan tagħna u rejna li anke l-qalba trid tkun gradwali x'inti ma tistax titfi switch u tixel ieħor, u allura ħankunu qegħdin iva minn mudell ekonomiku ta' medjokrità li għandu dan il-gvern, tal-kwantità, tal-bulk buying, tajjeb, tan-nuqqas ta' kwalità, ta' kollox iġri u ġerri, tal-li jaddi kollox, għal mudell ekonomiku ta' kwalità, mudell ekonomiku ta' estetika anke fil-bini, ta' mudell ekonomiku ta' inti li jkollok kwalità tal-ħajja li inti, għalhekk ngħidulek kun fiċ-ċentru ma jkunux il-flus, fiċ-ċentru tkun int. Bernard Grech indirizza wkoll li tal-ħajja fejn wieħed li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed ikompli jaħdem biex il-poplu Malti Wawċi ma jkomplix jibgħatu minħabba żieda fil-prezzijiet. Illum l-għoli tal-ħajja qed jaffettwa kważi lil kulħadd. Taf min ma jaffettwax l-għoli tal-ħajja lil dawk illi Robert Abela biex iżommhom kwieti għax ikollu bżonn li jwarrabhom minn x'imkien. Imbagħad tihom xi paga ta' 60, 70, 80, 90, 100,000 euro mit-taxxi tagħna biex ovvjament ma joħolqulux problemi. Lil dawk l-għoli tal-ħajja ma taffetħomx, imma lilek illi ltqajt miegħek u ddiskutejt miegħek u smajtek jew batli messaġġ anki jekk forsi ma ltqajtx miegħek ir-realtà inti tafa. Inti taf illi l-għoli tal-ħajja qed teffettwak. Sitwazzjoni mhux biss qed wassal biex wieħed ma jafx kif se jlaħħaq sal-aħħar tax-xahar iżda anke ma jaffordjax jixtri proprjetà b'uħud saħansitra qed jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Għandna gverni li ħallina waħedna, li ħallikom waħedkom. U differenza hija illi aħna il-Partit Nazzjonalista tkellimna fuq soluzzjonijiet varji. Flok għadna ċassi kif għamel Robert Abela u qatt jgħid għax tort tal-gwerra fl-Ukrajna u tort tal-Covid u tort ta' hekk. In-nies mhux dak interessom. In-nies jinteressom soluzzjonijiet. U aħna flok għadna neqirdu bħalu jew naqtaw qalbna li ma nistgħux naffrontaw u nsibu soluzzjonijiet. Fittixna, ikkonsultajna, iddiskutejna, irriċerkajna u ħriġna bis-soluzzjonijiet. Tajnihomlu fuq platt tal-fidda u baqa' sal-lum ma jridx jimplementaw. Dwar l-ipokrezija ta' Robert Abela, Bernard Grech qal li l-attakki partiġjani kienu biss pass biex jipprova jiġbor il-voti jekk kif ninsabu biss ftit ġimgħat il-bogħod minn żewġ elezzjonijiet importanti f'pajjiżna. Id-direzzjoni tiegħu hija waħda li tinbidel kontinwament skont x'jaqbel f'dak il-mument biex jipprova jiskurja l-punti. Kristin Mamo għan Net News.